Fl-okkażjoni ta' Jum il-Mara waqt programm speċjali organizzat mill-Fera ta' Nisa Laburisti mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela qalet li din is-sena minkejja l-pandemija xorta għandna niċċelebraw dan il-jum. Dan għaliex fl-aħħar xhur derbi ċar kemm in-nisa kienu minn ta' quddiem biex jieħdu ħsieb u jipproteġu saħħet il-poplu Malti u Awċi. Matul l-aħħar 12-il xahar, in-nisa iddominaw ukoll f'dan il-perjodu għaliex ħafna nisa kienu frontliners matul din il-pandemija u allura rajna kemm pajjiż jista' jibbenefika meta in-nisa jkollhom sem ugwali daqs l-irġiel. Lidja Bela qalet li Gvern Laburista kien katalista fl-aħħar snin biex illum għandna l-ora rata ta' nisa fid-dinja tax-xogħol. Semmit ukoll il-liġi storika li ressaq Gvern Laburista biex ikun hemm rappreżentanta ugwali tas-sessi fil-Parlament Malti. Nixtieq li b'din ir-riforma adapitada tfajlit tagħna jekk jiġu biex jiddeċiedu x'ħajamlu bħajjithom jekk jixtiequx jidħlu fil-ħajja politika, iħarsu lejn il-Parlament Malti, lejn l-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna u fiha jaraw rappreżentanza ugwali, jaraw nisa li jirrappreżentawhom fil-Parlament u li jispirawhom biex huma wkoll jipparteċipaw fil-Parlament u jipparteċipaw fil-dinja politika. Intant ipparteċipaw f'dan il-programm bosta professjonisti minn kull qasam fis-soċjetà Maltija, fosthom Dr. Juanita Gallia, anestetista u frontliner fil-qasam tas-saħħa. Infakkar li s-settur tas-saħħa f'Malta ma bedix meta bdiet il-pandemija, kellna settur tas-saħħa b'saħħtu kollu, b'saħħtu ħafna, wieħed mill-aqwa setturi tas-saħħa fid-dinja u li tibda minn baseline bħal dak hija vantaġġ kbir ħafna. Liza Kassar Xossi ta' negozju fil-qasam turistiku irringrazzjat li dan il-gvern li fix-xhur ta' pandemija kien ta' spalla bosta skemi finanzjarji. Skelmet ukoll Dr. Janice Formosa Paċ, lettur fl-Università ta' Malta li tispeċjalizza fil-kriminoloġija u nnutat kif fl-aħħar snin naqset mod drastiku il-kriminalità f'pajjiżna. Jekk naraw ir-reati kollha mis-sena 2008 l-hawn, 40% tal-vittmi huma nisa, li l-biċċa l-kbira tagħhom huma bejn l-20 u d-39 sena u huma vittmi ta' reati partikolari. Reati partikolari tinsemmi sex offenses, domestic violence, violenza u teddid kif ukoll pornografija. Mill-qasam tal-arti u l-kultura tkellmet il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Kulturali Albert Valletta Catherine Tabone li semmiet kif dan il-gvern għaraf l-importanza ta' dan il-qasam biex tissaħħaħ l-ekonomija. Il-kap assistent ta' skola Mirana Aġu Silvio saħqet kif il-fatt li l-allima tlaqmu kontra l-Covid-19 fisser aktar serħan il-moħħ għal-ġenituri tal-istudenti. L-avukat Stefani Bonello li tispeċjalizza fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali innutat ir-riforma tal-gvern f'pandemija biex tindirizza l-problemi tal-kera ta' qabel l-1995. Għamlu interventi wkoll il-President ta' Nisa Laburisti Nikita Zammit Alamango, il-Kummissarju Ewropew Helena Dalli u l-Avukat Jonathan Attard li ħadem fit-tim tekniku li fassal il-mekkaniżmu dwar rappreżentanza ugwali fil-Parlament.